One News huwa infurmat li l-Pulizija rċevit kwerela mingħand l-Avukat Tonio Azzopardi f'isem ex-impjegat tal-Malta Freeport, Nicolas Cutajjar. Permezz ta' din il-kwerela l-Avukat Tonio Azzopardi qed jitlob li jittieħdu passi kriminali kontra ċ-Chairman tal-Malta Freeport talli fl-2006 u snin ta' wara dan inflinġa fuq Nicolas Cutajjar dbatija gravi, mentali u diskriminazzjoni u dan sabiex iġelu jirtira kwerela kriminali li huwa kien għamel lill-Pulizija kontra Ernest Tonna. Bħal Tonna Portelli huwa wkoll qrib ħafna tal-Ministru Ostingat. L-akkuża li dan l-eks impjegat kien għamel fil-konfront ta' Tonna kienet waħda serja u li setat twassal biex jinkixfu ħafna affarijiet. Akkuża li dan l-istazzjon huwa infurmat li kienet laħħaq il-pjena ta' bejn 5 u 9 snin ħabs kif ukoll interdizzjoni ġenerali. Ernest Tonna li huwa l-manager inkarigat mis-sigurtà tal-Freeport u għandu żewġ impjiegi oħra, dan l-aħħar ħagarax bi pjaċir bis-saħħa tal-Ministru Jason Azzopardi għax qal li għandu problema biex jimxi. Xi ħaġa li llum il-ġurnal Orizzont irrapporta illi fl-aħħar sigħat id-Dipartiment tal-Artijiet għamel dak li m'għamilx fi kważi sentejn u ħareġ bsejħa l-offerti ta' dan l-istess garax.